Hiraċ il-lejla nejt. Naħseb ta', naħseb naħroġ. Nistanna li rigol bil ta' xkunna miftemi mija u laħna warġu mija. Iva l-lum bil-ħa, ek suppost. Wasal. Għana badis. Jena l-lum, għana mill-lek pjaċir. Rigovert, jen l-lum id-dġ dejt li noqod biftit klim. Eżat. Mussa nċellenġjak, għandek 5 minuti fidejk, n-nis għandu 5 minuti. Riga shopping. Biexi l-lili u t-trespet d-duri għam, reġi, għana b'dew minn it-taro. Għaxin. Ibla. Daxin. Ibda, ibda li. Eh? Ma l-għu ħagġa bajt. Da kif għandek il-flok? Għaxin għandi tini ċans. Pass, pass, ferħajja. Nejtem jibbeġbu. De. Issa għandi il- Smajt kellu l-birdi jefi u kol. Il-kantan ġapponi samillu video, posta li ħojo, Nakamura, ħata sabiħ ħafna, ġiviri, kol-ċemad l-eċezzjonali. Alleluja. Alleluja. Issa, l-għor prodott li ħambiħ, da sibtu kombinazzjoni xie klassi menta, xie klassi gerta ħal-ormi daw. ħal-ormi. Juan, jaf. Juan, da, asma, da kol. Juan minu. Juan, u għawiħet l-għanna fil-programmu ġabu, tejt li xie sibtu backstage. Le, le, ma, mux Juan naw. ċaġi, għandhom player spanjol, għaskon naf. Taħx kemmu tajjeb, David Silva tal-ħoki għalu. Taħx kemmu tajjeb, għaw, bomba mix, eġviri. Bit-13 bomba, eġviri. Il-prezz, il-prezz tijaw, 13 euri. Għaw, xie klassi ta'. Jinn naħseb taħal. Tal-ħoki għaxie klassi. Il-rima ħajħdu għalijom 13 euro, ta' kerflok. Għalfej. Għax ftitu. Le, bargain! Bargain, no, għax tamlu 45 euro. Medium, emma. Għandis sajzi skolħan. Medium jadda? Eżat, medium, vera, medium, medium. Nisperaw li maħsul għallina. Maħsul, rħat fuq ħafna. Maħsul, 13, kie klassi. 13 euros. 13 euros, ovvijom. Issa, mi għaw, ħan abbina l-kuluru kol. Issa, in-caution wet floor, xie klassi, anka tkun it-tara xie film forz daċxej. Kif taqbat tajt? Daċxej, intens, jena jdu intens, anka per esempio, kollok uħtok ġeja, fem tafsa, biex inti. Tkun taf xa t-tiġri, le? T-turi għaw, le? T-turi xa t-jara għaw, li kemmek għaw. Fimt? Namlu għaw. Mela, kosċin wet flor, ta' ben mi għamet, jow. Naqbel, le, naqbel. Mela, pet staħħa, ta' ten euro. Jitti xie 25. 25. Xie klassi, vera. Un għabbel għamadi, samaxħa, għirta għal-ormi, ġivri għinat, 10 euro. U ta' 13, fl-imkien 65 euro, xofferta, ġivri għitti xie għirta għal-ormi, u kosċin wet flor. Matthew, ma nafx il-problema, ma għandek xie problema? Le, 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 le. Jena l-ulka problema li għandi, għandi kwizita. L-akbar suċess, għatta, mint, fuq xie xkien, onestament, jġviri. Efim, li kiena kelli ħafna suċessi. Naħseb wieħed mill-akbar suċessi kien beħejt il-Montari lill-Milan. Għax bella u kanna ġviri, għadhom iħassu, eċezzjonali, jġviri. Prosit, tajja. Risposta faqta. Le, le, ġiviri bħu dan jgħet il-flows, il-Milan bella u kanna. Aħna ħadna l-balon, bomba miks, mżu ħankom. Alleluja. Alleluja. Il-tommi, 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 Ejja t-ċajt, Jakob. Mela, l-offerta li miss u għafliskatur għandek bżon u għedin biex daħħazin. Mej, għabatta. Daw tafta xie xie dak xidu. L-għu ħagġa għalix offerta. Pajrex. Għajdu li. Da Pajrex. Bisserjeta, da Pajrex, sinjuri. Dak tal-NML, jgħajdu l-għu, NML. Ħarġ fil 1970s, eccezzjonali maħħom, għara jħassib xaħat, ibiħ l-akbar mil, unġakxin tat-tietnu. Met. Mux jgħu għadu, Vera t-iddejaq l-dingi, me. T-iddejaq l-dingi, xbin. U ma neġaxni ġif dal-program, ta? Tifet ta' suċu jħazaw għuġu, vja, xie klassi, me. Xie klassi. Prosit, prosit. Taħsella, me. Xie ġi porta bil-batru, med bija u fa. Eżza, ti stajġi porta bil-batru, ġara, ta' miex wicċa kħiġi għassadi. Dolajt. Close up passa, dit li fieħ. Uqtajt subaja naħseb ħaj kolli murniħol injection. Għadak biex jirik li ġenwin il-prodott. Eżza, biex nurik. Għaw, isma, ħera, ċidaw ħaj kolli murniħol injection, kompli wanejt. Kompli, fidek. Kompli. Għerajt, għata subaja ħabbat tetnu, ok. Miski, ċandi. Veriti disveġini. Għelfim, kon ħan biex maħħom biex taħt li t-magra u jiftaħt. Għan poġġi ta. Għan poġġi anka jinta xajjiet. Ajjiet, jinta fuflu. Ah, issa ħana mal-offerta ta' kollox. Eżat, tajt li kem. Mara flok taħar ormi. Propa tkellemek. Flok taħar ormi. Kosja u għet flor. 69.99. Għaj, bab diħri. Għaller wieħ. Għallilek lajn, mam diħri. Kap tal-partit tal-papri, iġiet meja tu n-nes, miskontistu għanajlek.
Miskom tistu. Għax jifakkarawna inti li qed toħroġ ma' partit partikulari. Aħna ma nagħmlux politika. Le, le, ma xejn kanfa singu. Kap tal-partit tal-Pabri, jekk tivvotaw għandhom Pabra. Da se. Nirrigrazzjawk ħafna.